U bil-Malti jgħidu lek għax ma tikolx laħa, ma xħat kuwik, naqas ta' vitamini. Nħossni tajjeb, nitrenja darbtej kull-jum. Għandi xogħol ġol boxing coaching ġifieri mhux easy, nagħmel minn filgħodu ta' flaxija għaddej ukoll. U naħseb qatt ma kont aħjar milli għad issa, health-wise. Ian Steve Martin, boxer u għallim tal-boxing, ex-world champion 2014. Inni ġo dan l-sport 12 sena. Libt vegan ħabba żewġ dokumentari, wieħed Game Changers u ieħor What the Health. Bażikament libt l-għada li rajtu. Game Changers jibbaża ħafna fuq l-atleti. U bdejt nara ħafna atleti famużi b'tipu, imma mbagħad rajt What the Health u jidħol iktar f'dettall fuq l-ikel. Fil-verità, il-mafja ta' l-ikel industrijali li għandna madwarna bħalissa. Antibiotics li għatu l-annimali, id-dairy, waħda mill-aħrar affarijiet li jista' jieħu bniedem. Li jena kont nħobb ħafna ġobnijiet u moħalib ukoll. U fil-verità u substitutes tagħhom tajbin ħafna dawn l-affarijiet illum. Meta kont noħroġ ristoranti hekk dejjem fejn taqa' teħu starter, teħu laħam. Jiena dilettant actually, nħobb insajjer. Ġifieri kemm inni vegan nikol ħafna affarijiet differenti milli kont nikol qabel. Hemm varjetà llum. Għaw minn jgħidlek ħan ikol salad biss, ma tikol salad biss. Jekk irreċċit minn mortat vegan bergi laqas tinduna li mhix tal-laħam, ġifieri llum għaw ħafna varjetà. Dieta vegan ħadmet ħafna lija. Kif għatlek għosni iktar healthy, recovery training ikun jgħat tajjeb. Mux qed ngħidilhom jippruvaw jaqelbu mal-ewwel kif għamilt jien. Għaw ħafna minn iħossha diffiċli biex isajjar vegan. Għal-bidu għax għandek l-ewwel 2 weeks is-sex kemm taqbad kaptu naqa' diffiċli, imma mbagħad kif taqbad ir-ritmu hija bħala bħad-dieta normali. Anzi tista' tagħmel iktar affarijiet. Ħintihom pariri jippruvaw Meatless Mondays, ġurnata jaraw kif imorru. Imma jien ngħid għalija mor tajjeb ħafna, nirrekomandaha.